L-erba wara nofsinhar il-kap nazzjonalista Elix Borg ħal-ġurament tal-ħatra tiegħu bħala kap tal-Oppożizzjoni mill-President Miriam Spiteri de Bono fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta. Preżenti għal din il-ħatra kien hemm diversi qraba tal-istess Borg u uffiċjali mill-Partit Nazzjonalista. Borg inħatar f'din il-pożizzjoni kostituzzjonali wara li fit-tmiem il-ġimgħa u rebaħ l-elezzjoni kontra Adrian Delija b'distak minimu ta' 44 vot. U issa jieħu post Bernard Grech li riżenja minn kap nazzjonalista bħallum 3 xhur. Borg sar il-ħames kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista mill-2013 lil hawn. Sa dan it-tant hekk kif kienet iwieġeb lill-ġurnalisti barra l-Palazz, Borg iddikjara li jrid li l-ewwel liġi li tiġi diskussa fil-Parlament malli jiftaħ wara l-btajjel tas-sajf tkun dik dwar kif il-poplu se jkun qed jerfa'u l-pis tad-dejn li għandu il-Partit Nazzjonalista. U fil-fatt kienet iwieġeb mistoqsija tat-Times dwar artiklu minn Richard Kakija Caruana l-erba' filgħodu. This morning we had an article by Richard Kakija Caruana said political parties should be banned from taking donations from big businesses and investors. Can the PN survive without big business donations? U għalhekk jiena anke waqt il-kampanja ta' kap tal-partit sħaqt fuq l-importanza ta' trasparenza u fuq l-importanza wkoll tal-finanzjarjament tal-partit. Fil-fatt jiena ser nagħmel mezz li fl-ewwel diskussjonijiet fil-Parlament Malti jkunu propju fuq il-liġi tal-finanzjarjament tal-partiti li hemm diġà fil-Parlament. Nhar it-tnejn Borg ukoll sostna li minn barra l-maratoni mill-partit u se jkun qed jagħmel anke crowdfunding bilan li jaqta' d-dejn kbir li għandu l-partit u jkollu wkoll biex jagħmel kampanja elettorali. Il-crowdfunding issir apparti il-maratoni, ġifieri il-maratoni normalment biex inkomplu nirranġaw is-sitwazzjoni finanzjarja tal-partit.